faċilità vendikattiva ta' Kordin. Għax veru qed jagħmlu kif jivvendikaw mill-preġunier. Saħaq dan ex-priġunier li sab li ssieħbu fiċ-ċella wara li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ipprova jneħħi ħajtu bideh fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'intervista mat-Times of Malta. Anthony Borg li għadu kemm ħareġ mill-ħabs iddeskriva l-ħabs ta' Malta bħala l-faċilità ta' vendetta ta' Kordin, fejn il-vendikazzjoni hija l-ordni tal-ġurnata u fejn il-priġunieri iħossuhom bħal tfal tal-iskola. Borg saħaq li huwa tpoġġa ma' priġunier pożittiv għal COVID-19 għal 5 ijiem qabel ma t-talbiet tiegħu biex jiġi trasferit f'ċella oħra finalment intlaqgħu. Hemm wara 5 ijiem bil-COVID. Qalu li ħanaqlawk tal ma tmurx timrat. Wara 5 ijiem jew bil-COVID. Qedlu stajtu ġejtu naqra qabel. Borg tkellem ukoll kif fil-ħabs hemm attitudni ta' arroganza fejn il-priġunier ma jitħallix jgħid dak li jħoss. Huwa għandhom ċertu arroganza, ċertu serjiet miegħek kif ikellmuk, femt li kif tgħid nofs ta' kelma ejja ħanaqflek. Ejja ħanaqflek. Femt jew jgħidlek ejja 13. U jitfak xi seċur 13 tinqafel fl-4 neqes 20 jew neqes kwart. Lemmi xi ħanejlek tibżibża minnhom imma tittoqgħod veru qisek iġibuk qisek tifel tal-iskola. Tfaqqas tal-iskola minn daw tal-kindergarten. L-ex-priġunier stqali u ilu dieħel u ħireġ mill-ħabs għal bosta snin l-aktar minħabba l-vizzju ta' droga u li wettaq reati żgħar biex jiffinanzja l-vizzju tiegħu. Iżda l-ħajja fil-ħabs saret diffiċli wisq minn meta l-Kurunell Elix Dalli spiċċa direttur. Dwar il-priġunier li pprova jneħħi ħajtu bideh u li sabu stess, Anthony Borg saħaq li r-raġel li għandu 30 sena kien esprima xi ħsibiet ta' suwiċidju miegħu fit-3 ġimgħat ta' qabel. Iżda kien qal li mhux biħsibu jagħmel hekk għax inkella jmur l-infern. Qatt ma immaġinajt li se jagħmel dan f'100 sena, ma naħsibx li qal lil ħadd li kien qed jippjana li jneħħi ħajtu. Ħadd ma jkellimna biex jara kif aħna, kull meta semma xi ħaġa hekk jien dejjem qlibt id-diskors u kont ngħidlu li jispiċċar u li dalwaqt ħireġ mill-ħabs. Ippruvajt intellalu l-moral, kompla jgħid Borg mat-Times of Malta. Intant il-priġunier li nhar il-ħadd li għadda prova jneħħi ħajtu bideh għadu fil-periklu tal-mewt hekk kif għadu qed jinżamm fuq il-magni fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Partit Nazzjonalista neda l-ewwel set ta' proposti dwar id-detenzjoni b'dixxiplina u b'dinjità frott il-ħidma tal-clusters. Dawn il-proposti indirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni ta' fullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li qed titqarreb lejn kollas. Tantu hekk li bħalissa fil-faċilità jgħixu aktar nies minn darbtejn tal-popolazzjoni illi tiflaħ.